Il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni iddibattew fil-programm Timestock u d-differenza bejniethom reġgħet kienet ċara. Joseph Muscat tkellem dwar l-aspirazzjonijiet u l-ħsibijiet tiegħu għal pajjiżna. Semma l-isfidi li qed għandu qudiemu l-Gvern u r-riżultati li qed jinkisbu. Il-pjan tagħna f'dwar l-ekonomija issa qed jinħass l-effetti tiegħu mhux qed jiġu b'dawn l-affarijiet kombinazzjoni qed jiġu mħabba childcare tnaqqis fit-taxxi tnaqqis fil-kontijiet l-istabilità fuq il-prezz tal-fjuwil li naqas minn darbit fuq xulxin. Dawn huma kollha elementi li qed jwasslu biex jonqos il-qatt u jittejjeb l-ekonomija jiżdied ix-xogħol. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni reġaħa attitudni distruttiva u negattiva. Għalih kollox ħażin. U vera dan gvern tal-ATM. Jew issa taċċetta li mhux ħanitolbu bailout. Il-bailout u espert tagħha l-Prim Ministru fail. Epic fail, Prim Ministru. Fl-imod il-kap tal-Oppożizzjoni ddeskriva l-proposta li waslet ta' traħħis fil-kontijiet tal-enerġija bħala gimmick. Iżda issa qed jinsisti li l-kontijiet raħsu grazzi għalih. Raħsu bl-investiment li għamilna aħna. Il-Prim Ministru fisser kif il-kontijiet roħsu kif imwiegħed grazzi għal pjan tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Busuttil li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kien kontra dan ir-roħs, issa qal li meta naqsu b'25% ma kienx biżżejjed. Għaliex naqqasthom bi 25% biss minflok naqqasthom iktar. Fil-programm il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' qal li l-Gvern kien falliment. Dan il-Gvern fl-ewwel sentej falla. Ma ġabx passmark ma għaddix mill-eżami. Quddiem id-dikjarazzjonijiet negattivi tal-kap tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru qal li issa għandu jkun il-poplu li jiġġudika. Jien għalhekk forsi b'serenità, għan-nies għandhom iċ-ċans jerġgħu jiġġudikawna kif iġġudikawna s-sena l-oħra fl-11 ta' April u noqgħod għall-ġudizzju tal-poplu.